Inħares il-qudiem li nara isem Cyrus fuq il-polza tal-vot u nħalli fidejkom biex tieħdu d-deċiżjoni li għandkom tieħdu. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta tkellem f'attività tal-kandidat Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Cyrus Engerer bit-tema Malta qabel kollox. Il-Prim Ministru spjega kif rid lil Cyrus fi Brussell filwaqt li qal li hu sodisfatt bl-għażla li għamel li appunta lil Engerer bħala rappreżentant tiegħu fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dr. Muscat spjega kif ix-xogħol ta' Cyrus fil-Parlament Ewropew kien wieħed delikat immens u li kienet isir minn wara l-kwinti ma' 751 membru parlamentari Ewropew sar waqt li ħadd ieħor kienet jagħmel ħsara lil pajjiżna. Cyrus Engerer tkellem dwar ix-xogħol li sar minnu mit-tim li kien imexxi fi Brussell waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk sostna li ħadd ma jħammeġ lil Malta u ma jsibx lilna nifqulu fil-Parlament Ewropew. Huwa spjega kif din mhix kwistjoni ta' politika partiġjana, iżda fisser b'mod ċar kif kull meta nkunu f'istituzzjoni multinazzjonali irridu naraw li l-interess ta' pajjiżna u taċ-ċittadini Maltin u Għawċin jiġi l-ewwel u qabel kollox. Cyrus Engerer qal li m'għandniex inħallu lil min ibeżżana u sostna li dan huwa ċans biex tingħata l-ikbar rebħa elettorali fl-istorja ta' pajjiżna. Temm jappella biex nhar is-Sibt kulħadd joħroġ jivvota għal rebħa li jkun kisibha il-Prim Ministru Joseph Muscat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.